Għaddej xogħol ta' modernizzar u rinnovar fiċ-ċentru tal-Komunità Terapeutiku ta' San Blas fil-limiti ta' Ħażebbuġ. ċentru li fih ir-residenti irġiel li segwu programm residenzjali ta' riabilitazzjoni mid-droga. Iċ-ċentru tal-Caritas f'San Blas li jmur lura għal żmien tal-preżenza tal-forsi Brittaniċi f'Malta infetaħ 30 sena ilu. Matul iż-żmien saru ftit xogħlijiet u issa kien wasal iż-żmien li jsir investiment f'dan iċ-ċentru sabiex ir-residenti jgħixu f'dinjità. Il-Caritas ta' twettaq dan l-investiment grazzi għal Fondazzjoni Marigold u l-Bank of Valletta. Iċ-ċentru se jingħata dera aktar moderna u se jkun ambjent li jilqa' l-residenti. Apparti minn hekk dan iċ-ċentru se jkun jista' jilqa' fih 24 resident. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt tkellem dwar l-importanza ta' dan l-investiment. U għalaqa wkoll is-suġġeriment taċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold is-Sinjura Michelle Muscat li suġġeriet li jkun hemm kamra fejn f'ambjent modern jiltaqgħu mat-tfal tagħhom. Kien jinħass b'mod urġenti bżonn ta' renovar f'dik li hija speċjalment il-binja li tinsab warajja, li hija l-binja ċentrali li tospita d-dormitorji, tospita il-showers, tospita l-kmamar tal-muzzawa terapija, il-kappella, il-media center. U ma' żmien inħass bżonn urġenti minħabba kemm il-problemi f'element strutturali u kemm dik li hija bżonnijiet. Sakemm qed isir dan l-investiment, ir-residenti tal-Caritas qegħdin jingħataw għajnuna f'kunvent tal-Karmelitani. Is-Sinjura Michelle Muscat qalet li din is-sena serġa' tagħmel l-awma tagħha sabiex il-Fondazzjoni Marigold tkun tista' tgħin aktar għaqdiet u jwettqu aktar proġetti. Aħna bħala Marigold ser inkomplu nagħmlu l-Caritas sabiex iwettqu dal-pjanijiet tagħhom f'qasir żmien jerġgħu lura joperaw minn San Blas. Is-Sinjura Michelle Muscat irringrazzjat lill-Caritas tal-ħidma tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.